Waterfront Joseph Muscat tkellem dwar il-ħlasijiet ta' commissions miż-żejt li tixtri Lena Malta. Fakkar kif Lena Malta tixtri b'1,000,000 euro f'żejt kuljum u hemm min qed idaħħal il-flus kuljum minn dan ix-xiri. U staqsa min għandu interess li pajjiżna ikompli għaddej b'din il-proċedura. Jikbru d-dubji u dan il-gvern għandu ħafna fuq xi wieġeb. Għaliex u kif din is-sistema ma qataħkiex. Min għandu interess illi pajjiżna ma jaqlibx għall-gass? Min għandu interess li nibqgħu nixru b'1,000,000 euro żejt kuljum? Min għandu interess illi kif tħabbar issa mill-gvern preżenti qed jgħidulna il-pjan tagħhom jinkludi illi nibqgħu nixtru żejt mill-inqas għal 5 snin oħra. Joseph Muscat qal li meta joħroġ ċar kif hawn min għandu jdejjem ċabsin fix-xiri taż-żejt, Lawrence Gonzi u l-Partit Nazzjonalista m'għandhomx rieda li jiġġieldu l-korruzzjoni politika. Illi qiegħed jiġri ta' min għandu jdejh imċabsin biż-żejt iqum iktar is-suspett l-inkwiet fost daw kollha ta' rieda tajba, irrespettivament mill-liema partit ġejjin, dwar kif meta in-nies inkwetati dwar dan kollu ikollok partit li qed jippreżenta ruħu sabiex jerġa' jmexxi lil dan il-pajjiż li bħalissa jinsab fil-gvern illi jiġi quddiem il-poplu u ma jgħidlu xejn dwar x'ħajamel biex jikkumbatti il-korruzzjoni politika. Il-mexxej Laburista qal li Lawrence Gonzi raqat fuq il-korruzzjoni politika anki meta għandu persuna li kienet tokkupa kariga għolja fi strutturi tal-Partit Nazzjonalista li qed jgħid li jaf korruzzjoni f'Lena Malta, fil-MEPA u fil-bini tal-Mater Dei, imma ma jistax jitkellem għax m'hemmx Whistleblowers Act biex tipproteġi. Dwar il-pjan tal-Partit Nazzjonalista l-Enerġija, Joseph Muscat qal li hu konvint li Gonzi PN se jerġgħu jolli l-kontijiet tad-dawl u l-ilma matul il-ġurnata. Għalilna ħarraħħas daqstant bil-lejl. Ejja nieħdu l-kelma illi jraħħas xi ħaġa bil-lejl. Imma jien konvint kif ħareġ mill-gazzetti llum li jekk bil-lejl jraħħas xi ħaġa binar ħajolli ħafna mbagħad. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ħareġ bi pjan ċar ħafna dwar kif se jiġġieled l-letterizmu, waħda mill-kawżi tal-faqar, il-kriminalità u x-xogħol prekarju. Pjan li jibbaża fuq l-użu tal-libreriji li l-għalliema u l-kapijiet tal-iskejjel jingħataw aktar libertà biex jadattaw it-tagħlim skont it-tfal u li t-tfal fir-raba' sena jingħataw għodda ġdida, it-tablet. Nieħdu pjaċir naraw li l-għaqda tal-għalliema, il-Union tat-Teachers, qalet hemm bżonn ta' żmien ta' adattament u aħna propju dik hija l-proposta tagħna. Joseph Muscat qal li hu huwa l-ewwel mexxej ta' partit politiku f'Malta li huwa prodott tal-istipendju flimkien ma' Martu Michel u li għaldaqstant jaf id-differenza li jagħmel l-istipendju f'ħajja l-istudenti. Fakkar li kien Lawrence Gonzi fl-2004 li mhux biss naqqas l-istipendi iżda wkoll ifriżhom. Al kontrarju l-Partit Laburista diġà ħareġ bl-ewwel miżura li permezz tagħha l-istipendji se jollew bżieda prorata skont l-għoli tal-ħajja. Dan huwa investiment, huwa parti minn pjan ċar illi għandna, pjan li għandu jwassal aktar studenti li jidħlu l-università, li jidħlu l-MCAST, li jidħlu l-Junior College, il-Higher Secondary, l-ITS, li jkun hemm aktar żgħażagħ li jkomplu l-iskola. Dik hija l-għan prinċipali tagħna. Fl-aħħar statistika tal-NSO ħareġ ċar li f'pajjiżna reġa' żdied il-qatt għal 10 xahar konsekuttiv. Dan għal Joseph Muscat huwa riżultat tal-inċertezza li ġab dan il-gvern. Lawrence Gonzi għażel li jibqa' ggranfat mas-siġġu tal-poter flok ġab l-ewwel l-interessi tal-pajjiż. Al kontrarju tal-Partit Laburista li taħares lejn futur aħjar għall familji u n-negozji, il-Partit Nazzjonalista moħħu biex ibeżza u moħħu biss fil-passat. Xi ħaġa li rimarka dwarha l-eks-kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami. M'għandhomx minn xi jibżgħu mill-passat żgur. Għaliex illum stess min hu għaref fi kliemu femilu qal l-argumenti tal-passat m'għadhom jimpressjonaw lil ħadd f'dan il-pajjiż.